Jekk ma jimpurtax, nixtieq insemmalkom silta mid-diskors ta' Simon Busuttil tal-bieraħ, mbagħad wara nagħmilkom id-domandi jekk ma jimpurtax. Ħarsu lejn il-problemi ta' housing illi hawn fil-Kottonera. Lanqas kien kapaċi jibni dar waħda ta' housing f'4 snin. Aħna qegħdin fil-Kottonera. Fil-Kottonera nafu illi hawn diffikultajiet soċjali kbar. Għandek single mothers. Li single mothers flokenhom waqfilhom il-benefiċċji tagħhom għax dawn seta' jarmihom. Aħna qegħdin fil-Kottonera. Nafu li hawn problemi soċjali anki ta' abbuż ta' droga. Imma minflok rajna li l-Prim Ministru jgħin lill-vittmi ta' droga, rajna Prim Ministru jiddefendi lit-traffikanti ta' droga f'Għawdex. Mela, jimporta tajduli fejn fis-silta hemm dak kollu li jettu. U wkoll kif tħossukom issa li nbattu f'gidba u x'hekk mintom se titolbu skuża għal dan kollu. Mela l-għolis nirringrazzjak li semmajtilna daw id-diskorsi biex juru eżatt il-punt li għandna kemm edna. Simon Busuttil fid-diskorsi li inti għoġbok u nirringrazzjak issemmalna. Qal li fil-Birgu, għax kien qed jitkellem fil-Birgu, hawn problema ta' single mothers li allura m'hemmx fil-komplement tal-. Nerġa' nsemmaħulek għax ma smajtix sew isek. Naħseb semawha kulħadd semaħħa. Ma smajtix sew naħseb. Hekk inti għoġbok tisma' tiegħi. Lex, għax fatwalment inkorrett. Fatwalment inkorrett, inti inkorrett Simon Busuttil, għax fatwalment il-Birgu jiġi n-numru 31. Mhux hekk għalt nerġa' nsemmaħulek għax ma qalx hekk. Ma qed tajt ħażin ġifieri għax għandna silta hawnhekk. Naħseb il-poplu kulħadd għandu widneħ x'isma' u huwa ċar illi Simon Busuttil mhux biss fatwalment huwa korrett, imma moralment huwa inkorrett. Ħadd titlob skuża l-gidba? Ħadd titlob skuża l gidba? Grazzi ħafna.